Fil-Port Ħieles qed jitkabbar terminal minn tnejn, Terminal 2 li nbena fid-disajnijiet. Il-moll qed jiġi estis permezz ta' 11 keson, strutturi tal-konkrit iddiżinjati b'mod li jżommu f'wiċċ l-ilma. Kull keson twila 30 metru, wiesa' 15 metru u mola kważi 22 metru. Il-bini ta' keson waħda jitlob il fuq minn 350 vjaġġ konkrit. Il-qiegħ tnaddaf mir-ramel u l-ħama biex jinħoloq kanal sabiex fih isiru l-pedamenti u jkunu jistgħu jitqiegħdu l-kesons li għall-ewwel darba saru minn kumpanija Maltija Polidano. Ma tifhem News il-project manager ta' Polidano, Alfred Polidano, spjega li f'Terminal 2 qed tiġi formata l-aħħar keson. Twaddab il-konkos ġol forma u taqbattiela. Din l-aħħar keson u mal-esti kollha l-aħħar ċavetta ngħidula tax-xogħol. Ma tifhem News il-General Manager ta' Polidano Ian Napier spjega li l-isfidi li jġib miegħu dan il-proġett massiċ qed jinelbu bit-teknoloġiji li qed jintużaw tant li kull keson inbniet f'anqas minn 5 ijiem u fisser dan il-proġett bħala opportunità l-ġejjieni. Dan il-proġett ippermetta li l-organizzazzjoni tagħna Polidano bniet il-kapaċitajiet tagħha għal futur għal meta jinqalgħu dawn in-neċessitajiet fil-pajjiż. Is-Sur Napier spjega li l-loġistika tal-port sa tinbidel u nota li x-xogħol qed isir bl-inqas inkonvenjent billi l-materjal li qed jiġi importat qed jittieħed fuq il-post b'vapur u l-konkrit qed isir fuq il-land stess f'impjant li jinkludi sistema li tkessaħ l-ilma biex il-kwalità tal-konkrit tkun aktar kostanti. Is-Sur Napier qal li dan kollu wkoll ta' benefiċċju ambjentali. Ħafna mill-attività li kienet issir viċin il-bini illum ħad toħroġ hawn barra ħad titlaq iktar il-bogħod minn fejn kienet issir. Bekk neħħejna billi l-materjal qed jinħattaw dirett, jiġi beċċataw dirett b'bżonn li jkollok trakkijiet qed jiġru fuq it-toroq tagħna. Li kieku inti kellek iġġor dan il-materjal kollu fit-tul għandek iktar emissjonijiet fit-toroq. It-tmexxija ta' Polidano kellha kliem ta' tifħir għal ħiliet li l-ħaddiema qed juru f'xogħolhom wara li jitqiegħdu l-kesons kollha isegwi l-milli tal-estensjoni b'materjal ġeoloġiku riċiklat.